din l-istorja kollha ġrat f'temp ta' ftit xhur. Jiena Joseph Casapinta u din hija l-karozza tiegħi MGB tal-1977 u ħarġet fi frar ta' dik is-sena. Jiena dejjem ħdimt fl-informatika ili tul dawn l-aħħar 35 sena. Għandi l-passjoni lejn l-arti, impitter xenarju Malti, tul iż-żmien ukoll namra għall-karozzi tefatni wkoll sabiex impitter karozzi klassiċi. L-MG minn dejjem kienet karozza favorita tiegħi. Minn mindu kont żgħir anke waqt li kont għadni l-iskola kont nara kif xi darba jew oħra ikolli xi possibilità biex jew nirkeb ġo xi waħda jew inkella eventwalment inkun nista' nixtri waħda. Kelli dak il-18-20 sena fejn kont rajt MGB GT ħamra għand dealer ġo Birkirkara. Dejt hemmhekk in-namur tiegħi iktar u iktar lejn l-MGB peress li dħalt biex nara u kont iddeċidejt biex nixtriha wkoll. Ma kellix tkun li nixtri din il-karozza iżda tul iż-żmien l-MG baqgħet il-karozza favorita tiegħi. Mela sena ilu eżatt irnexxieli nsib din il-karozza. Konti għad fuq il-telefon ma' l-neputi tiegħi Chris u għalli isma' għalli hemm din il-karozza għalli għedħar ormi għalli għalfejn ma tmurx tara. Mort sibta ġo garax mottija mixħuta ngħidu miskina ġewwanet ġo dal-garax meta kxifta għall-ewwel speċi ta' peress li ma kienitx chrome bumper ma kontx deċiż li kienet qiegħda toġobni. Iżda iktar ma bdejt nersaq lejha u iktar ma bdejt nara l-kundizzjoni tagħha, sibt li bdiet toġobni immens. U bekk spiċċajt li xtrajt din l-MGB wara jumejn tlieta kienet għandi. Din partikolarment oġbitni peress li għandha storja wara, u din l-istorja spiċċajt insir naf biha wara li xtrajta. Oriġinarjament din kienet inġibdet mill-Ingilterra, ġita u Malta, waslita u Malta minn persuna li kien qiegħed jistudja l-Ingilterra u ddeċieda li jagħmlilha full restoration. Wara li jagħmlula din restoration, din kienet parti minn kollezzjoni privata ta' karozzi u spiċċat għand mechanic li huwa wkoll kollezzjonista ta' classic cars. Semmejta Lizzie għal-reġina ngħidu hekk peress li hija karozza magħmula l-Ingilterra u l-MG għandha dik il-ħaġa partikolari. Kull kollezzjonista tal-classic cars għandhom xi forma ta' MG jekk hijiex MG GT, jew Roadster, jew xi Magnet, kull fejn tkun MG kulħadd iħares leha. Anka nies ta' ċertu soċjetà kienu jużaw din it-tip ta' karozza. Fil-fatt, anke James Bond kien uża MG f'ġiex films li nħadmu. Wieħed minnhom ukoll li kien filmjat ta' Malta. Dan il-mudell partikolari huwa pjuttost sportiv għalla volja mhix xi karozza, mhix fast, m'għandix xi speed enormi. Kulħadd jaħseb li għalla volja hija sports car, mhijiex xi karozza li ttellalek veloċità enormi fit-toroq. Bejn l-74 u l-75 l-MG kienu qalbu minn chrome għal rubber bumper. Fil-fatt isejħulu rubber bumper, iżda mhuwiex rubber. Kienet ittieħdet id-deċiżjoni mill-MG sabiex jibdew jesportaw karozzi lejn l-Amerika. U li ġara l-Amerika kellha regolazzjonijiet ta' safety fit-toroq tagħha, għalhekk bekk kellhom jollu il-ride height tagħhom u jżidulhom il-rubber bumper sabiex jagħmluhom iktar safe, ngħidu hekk. Hemm min jgħid li
tilfet ċertu characteristics fuq id-design, fuq l-oriġinalità tagħha, fuq anka road holding. Biss xorta waħda biż-żmien din kif qegħdin taraw tiġbed line. Kull manda din l-MG huwa oriġinali. Għal ftit kosmetiċi ngħidu hekk li żittilha jiena personali bħal stone guards fuq il-headlamps, imma l-qbija kollox huwa skont il-specifications ta' kif MG tal-annu 77 għandha tkun. Wara li irnexxieli tul dawn l-aħħar 35 sena kif jgħidu, a dream is never too late. Irnexxieli nakkwista din l-MG u ġietni l-idea li noħolqu dan il-klabb purament iddedikat għall-MG. Konna 4 ħbieb, sibt ħafna għajnuna u ddeċidejna li mhux kemm naqbdu u ngħidu isma' se jkollna klabb li nintaqgħu kull nhar ta' ħadd jew whenever we feel like iżda ridna mmorru for the full setup. Jiena stess bnejt il-website tagħna u bdejt nikkomunika man-nies dawk li kienu interessati fuq din l-amura ngħidu hekk għall-MGs. Minn hemm f'April ta' s-sena l-oħra il-launchjajna l-MG Car Club, kellna il-fuq minn 50 karozza u konna sorpriżi li il-marketing tagħna beda jaħdem. Illum il-ġurnata nistgħu ngħidu li għandna l-fuq minn 40 membru fil-klabb, nintaqgħu kull weekend ngħidu hekk, tellajna kumitat u minn hemm beda x-xogħol li wieħed għandu jagħmel. L-ewwel ħaġa li xtaqt nagħmel huwa li naffilja l-klabb tagħna mal-klabb oriġinali MG Car Club UK 1930. Dan huwa l-unika klabb oriġinali li nfetaħ minn Abington ġol Ingilterra. Stidinnihom biex jiġu Malta. Ġiet Vivian li hija l-European Marketing Manager tal-MG Car Club u ġi wkoll Peter Cook li huwa l-International Director tal-MG Car Club UK. Konnessjoni li għandna wkoll mal-Indina Grand Prix dawn ħadu sehem bħala Concours d'Elegance Judges. Ħadna wkoll l-okkażjoni sabiex mhux noħolqu offshoot tal-klabb iżda jkollna team, racing team, nafu li kellna ġiex membri li itelqu b'GTs fejn dawn ukoll taħt il-kappa tal-MG Car Club Malta tellajna team hemmhekk morna tajjeb ħafna għax ħadna wkoll pożizzjonijiet tajbin. Mingħajr ma ridna speċi ta' qawwejna l-pożizzjoni tagħna. N-nies saru jafu iktar bl-MG Car Club Malta, in-nies intaqgħu mal-VIPs tagħna, in-nies bdew itkellmuna fuq modelli differenti, apparti li wkoll kien hemm international drivers fl-Indina Grand Prix li wkoll użaw l-istess tip ta' karozzi li kienu l-MGs. Lura l-karozza tiegħi din is-sena iddeċidejt li nipprova nippjana ċertu modifikazzjonijiet iżda xorta waħda jibqgħu within ngħidu hekk the standard specifications tal-MG. Waħda mill-affarijiet li xtaqt nagħmel hija li nżidilha hardtop. Jien fis-sajf nirrekomanda li dejjem il-softtop ngħidu hekk għandu jinqala totalment. Hemm raġuni waħda partikolari minħabba l-fatt li kif wieħed jala is-saqaf jikrepa il-plastik ngħidu il-ħġiġa ta' wara li huma magħmula bil-plastik u din meta tingħalaq biż-żmien taf tinqasam. Allura li nagħmel jiena dejjem inżommu miftuħin u xi drabi wkoll intihom ċertu krim sabiex is-saqaf jibqa' moist u ma jinqasamx. Having said that, għal fina tax-xitwa xtaqt li narma b'mod iktar inklinata għax-xitwa fejn ovvjament is-saqaf hardtop se jtini iktar protezzjoni li kontra ngħidu hekk l-elementi. Probabilment ukoll jinbidlu t-tip ta' tires li qed nuża bħalissa u anke t-tip ta' rims. Fis-sajf nippreferi nuża Ross Styles b'dawn it-tip ta' tires li għandi bħalissa. Fix-xitwa
nuża mini lights li jixirqu iktar ma' hardtop. Tul din is-sena għamilt kuntatt ma' sħabi antiki ngħidu hekk li dejjem kienu jgħidu li għalfejn ma ddaħħalx MG u wara li daħħalt MG jerġajna bdejna nintaw u ovvjament għamilna ħbib ġodda. Allora kulħadd jibda wkoll jiġi b'ċertu idejat. U stejjer, u l-stejjer ma jifqux. Wieħed mill-membri tagħna li huwa cancer survivor, biex ngħidilkom għandu l-fuq minn 70 sena ma jaqta' qalbu minn xejn. Qiegħed jippjana mawra ngħidu hekk fejn dana se jitlaq minn Malta bl-MG tiegħu, propjament se jitlaq minn Għawdex, jinżel Malta u jsuq lejn l-Ingilterra. Dan sejjer fl-ikbar MG car show, l-MG Live, wieħed jista' jara ħemel ta' MGs hemmhekk differenti minn kull tip ta' MG. Qegħdin ukoll nippjanaw din il-mawra fejn hu jkun jista' jagħti semu b'mod filantropiku wkoll u jżid awareness ngħidu hekk fuq il-kanċer. There is never a dull moment. Kull min għandu karozza antika, kull min għandu din l-amra għal-karozzi, xi mod jew ieħor ser jiffaċċja xi forma ta' challenge, xi forma ta' problema li tinqala kemm waqt li qed iddur mal-karozza, kemm waqt li qed issuq. Dawn il-karozzi għandhom ħafna żmien, ngħidu hekk, din partikolarment għandha 43 sena. Biss waħda mill-iktar affarijiet li ksibt tul dawn l-aħħar xhur għax tiskantaw li din l-istorja kollha ġrat f'temp ta' ftit xhur fejn jiena ħriġt il-karozza, intqajt ma' sħabi, bnejna klabb affiljajnieh ma' klabb l-Ingilterra u l-avvenimenti iżda waħda mill-iktar affarijiet importanti hija il-pjaċir li wieħed jieħu meta jkollu karozza bħal din. Iġġelek tintaqa' ma' nies, tisma' stejjer. Illum jien għandi 54 sena, allura minix xi teenager li niġri ċertu karozzi, iżda peress li dejjem kelli din l-amra l-karozzi, ħassejt li fl-aħħar tal-istorja kellha verament tkun din il-karozza. Apparti il-fatt li ikkombinajta mal-arti tiegħi. L-arti tiegħi fejn jiena impetter l-MGs u ovvjament karozzi oħrajn. Ma' żmien kont iktar nirrabja ngħidu hekk meta kienet tidħol xi biċċa xogħol bħala MG u ngħid imma kif jiena m'għandix MG u rid impitter għal ħadd ieħor. Kif jgħidu l-iskarpan biż-żarbun imqatta' jkun jien għadni ma pittirx il-karozza tiegħi, eventwalment għadha jew pita nipprova nagħmilha wkoll.